Il-ħadd wara nofsinhar tħabbret il-mewt ta' Tony Zarb fl-età ta' 68 sena. Huwa serva għal diversi snin bħala Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union u fl-2020 inħatar Segretarju tal-Aqda Pensjonanti tal-istess Union. Is-saħħa ta' Tony Zarb ilha diversi xhur tmur lura, iżda baqa' sal-aħħar iżhom kuntatt man-nies permezz tal-profil tiegħu fuq Facebook. F'dawn l-aħħar ġimgħat kienet jingħata l-kura f'isptar fil-Belġju u fil-11 ta' Mejju kellu operazzjoni importanti. L-għada qal illi rebaħ din il-battalja. Sa tliet ijiem ilu Tony Zarb tefa' ritratt minn ġo s-sodda tal-isptar u tefa' bewsa lis-segwaċi tiegħu fuq Facebook u qalilhom li l-affarijiet kienu mexjin il quddiem. Kien ibnu il-kompożitur Elton Zarb illi l-ħadd ħabbar il-mewt ta' missieru fuq Facebook u qal li m'għandux kliem f'dan il-mument tan diffiċli u li mħabba li għandu għall-missieru miset mut qatt. Dan l-istazzjon tkellem mas-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja li bħalissa jinsab imsiefer fuq xogħol. It-tifel tiegħu kienet jagħmlilna filmati kuljum ta' Tony qed ikellimna kull darba, ġifieri l-aħħar li kellimtu jien kienet jifra para. U kien ferħan ħafna għax il-professur qallu li mhix il-qudiem u li kienet jistenna li ħajjebatu mill-istar u kien jgħat l-istar il-Belġju, jiena tal-kura, kienet jagħmel progress, leħnu kien jidher sod bħal qabel, u kulħadd kienet jgħidilna u kienet jgħidilna li daqt joħroġ ħajjebatu lura fil-fleq. Sħabi anzjani merħba! Matul il-kampanja elettorali li għaddiet, Tony Zarb indirizza attività politika fis-sitijiet er il-Belt. Dakinhar kellu appell imqanqal għall-anzjani u qalilhom għaliex għandhom jagħtu l-vot tagħhom lil Robert Abela. Pajjiżna għandu bżonn kapsa b'saħħtu. Lil Robert Abela wera kemm hu kapsa b'saħħtu. Għax mexxa l-pajjiżna fl-iktar snin diffiċli. Għasseb wara fil-bilanċ fil-ġdejn. Joseph Buġejja spjega magħna kif wara li kien indirizza dan ir-rally kellu bżonn isifer għall-kura barra minn Malta, iżda kien mimli kuraġġ li se jfieq u jerġa' jiġi lura biex ikompli jaħdem briss il-pensjonanti, tant li sa tliet ijiem ilu mill-isptar batlu artiklu li kiteb biex ikun jista' jiġi pubblikat fuq gazzetta lokali. Ċepp it-tifel tiegħu biex jinfurmani lill-papa tagħtu taqliba u li ħallina u mal-ħallija. U ħallini bla klim laqgħod kontaq sinorx fil-konferenza u xukjani, kulħadd ix-xukjat. F'deċenji jaħdem mill-qrib ma' Tony Zarb, Joseph Buġejja illum jiddeskrivih bħala bniedem żewġ karattri, wieħed fil-pubbliku li jiġġieled b'saħħa biex jipproteġi l-interessi tal-ħaddiema u ieħor fil-privat ta' bniedem tuli b'qalb ta' deb. Qatt ma mmaġinajt il-Workers Union mingħajr Tony Zarb għax dejjem kien parti mill-Workers Union, fil-fatt huwa għamel 16 sena Segretarju Ġenerali u dejjem kien hemmhekk dal-aħħar kien daħal fl-aqda pensjonanti. Segretarju tal-għada u kien intefa bruħu bġismu kien l-zvok ta' ħajtu kien jiġi kuljum, anki dal-axħar qabel ma tela, jivri kien għatbaq attiv fil-ħin kollu, anki meta sar jaf li kien li kellu li kien marit. Fuq Facebook, il-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela sellem il-memorja ta' Tony Zarb u qal li l-valuri tiegħu kienu jġibu dejjem liż-żgħir u lill-ħaddiem l-ewwel. Il-Partit Laburista wkoll sellem il-memorja ta' Tony Zarb u deskrivih bħala pjunier favur is-soċjaliżmu u l-ħaddiem. Anke l-Partit Nazzjonalista ħareġ sqarrija u wassal il-kondoljanzi lill-qraba ta' Tony Zarb.